Fil-għaxijiet minn bnadi differenti fiċ-ċentru ta' Malta għajnejk tmur fuq kif mixew l-koppla tal-Knisja ta' San Sebastian fal-Qormi. Fl-aħħar jiem ġiet inawgurata l-ewwel fażi ta' sistema ġdida ta' dawl għall-Knisja minn barra. Sissa iddawlet il-lanterna li għal parti ta' fuq nett tal-koppla, il-koppla dawra mejt, il-bjut u l-ġnub tal-Knisja. Ix-xogħol se jissokta biex jiġi installat id-dawl għat-tieni fażi tal-proġett li se jagħti attenzjoni għal mixjela tal-faċċata tal-Knisja waqt li l-koppla se tiddawwal aktar mill-bogħod. L-inġinier Mario Sammut li kkoordina x-xogħol spjega li s-sistema qed tieħu post dawl li ma kienx effiċjenti b'disinn li jaħseb biex inaqqas it-tixrid tad-dawl lil minn fejn mhuwiex meħtieġ waqt li joħroġ id-dettall f'aspetti arkitettoniċi tal-binja. Iktar innovattiv, jiġifieri meta ngħid innovattiv, dawl ikun dawl li jaħli ħafna inqas għax il-konsum huwa kost rikorrenti. U apparti minn hekk li jippermetti li nagħmlu ħafna settings mingħajr ma noqogħdu nitlgħu fuq il-koppla pereżempju jew li jkollna kontroll sħiħ tas sistema tad-dawl biex invarjaw id-dawl skont jekk hux matul il-ġimgħa jew f'ġurnata festiva. Sallata din is-sistema tad-dawl tal-imod li ma nagħmlu l-ebda impatt fuq l-istruttura tal-koppla minħabba li hija tal-konkos u allura ma stajna nirridu nqogħdu attenti ħafna li ma jsirx toqob ma jsirx sara bl-ebda mod. Waqt din il-Knisja ser tkun qiegħda titgawda aħjar bil-lejl, l-istess jista' jingħad għal matul il-ġurnata għaliex fl-aħħar ġimgħat iż-żarma scaffolding li dawwar il-koppla għal sentejn u nofs biex sar xogħol estensiv ta' manutenzjoni u restawr. Fl-aħħar tal-proċess ġiet applikata żeba speċjalizzata fuq aktar minn 2000 metru kwadru tal-qoxra tal-koppla. L-Arċipriet il-Kanonku Ewkarist Zammit qal illi bekk il-koppla ingħatat l-attenzjoni li kienet teħtieġ u tinsab fl-aħjar kundizzjoni possibbli. Rajna li jisma' din il-tempju illi tant żmien, tant kemm sagrifiċċji biex tela jixraq li anke wkoll b'rispett lejn ta' qabilna u anke wkoll għalina u minn ġej warajna illi din il-binja naraw li tkun iddawwal b'tali mod u maniera illi jkun tassew jixirqilha anke wkoll minħabba l-pożizzjoni tagħha li hija pożizzjoni ċentrali anke f'dawn il-gżejjer. Ir-restawr fuq il-koppla u s-sistema tad-dawl ser ikunu saru b'investiment ta' 900,000 euro. L-Arċipriet qal li l-parti kbira qed jitħallsu bil-kontribuzzjoni tal-parruċċjani u rrikonoxxa wkoll għajnuna mill-Gvern permezz tad-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi, fondi mill-Awtorità tal-Ippjanar u mill-Kunsill Lokali.